Fil-fatt, għax intom ma kontux qegħdin tisimgħuni, kelli l-Matejus Grasso ħdejja. Insellimlek u għadu għandi ħdejja, mhux għandi, jgħataw ħdejja. U meta bdejt inkanta xemx bis-sabiħa nħobbok. Għatlu smadlu, għaj mux ikun għatjaran il-raġel u xisbu, fim? Imma xorta aħna għanna San Valentino bejnietna, xaħna ħbib, vera? Għak titqis ma nafx. Jena bejla rajjesna, bassa. Le, mux bil-fors, San Valentino il-festa tal-maħbubin. Tajjeb. Kulħadd jista' jħobb il-ġur. Jena smajt uħra l-lum tal-lim, tali bdiet kienu qatlu xi żewġ minn nies għandek u ġifieri. Bdiet naqgħa traġika din l-istorja. Mhix ħaġa isman, mhix ħaġa daqshekk diffiċli. Daqshekk. Sfortunatament fil-ħajja. Mela, apparti il-festa tal-maħbubin. Mhux hekk. U l-ħellu li ħagġib maħħa. U l-ħellu. U l-fjuri. U fjuri. U l-fjuri kena l-ġenit maħna ġabit il-nazjet fjuri għawne. Se nitkellmu dwar. Għalix wieħed isiba diffiċli biex jibda jagħmel xi ħaġa, jibda d-dieta, jew jibda jagħmel xi eżerċizzju. Jibda qisu anke jsejjaħlek it-temp, qisu tibda tara aktar ix-xemx. Naqra ta' finti. Jew il-partner jibda jrak daqsxejn qiegħda iżid jew qiegħed iżid. Jħoss idea jew tħoss idea daqsxejn madwar ir-rombli. U dak ikunu. Importanti li nikkontrollaw il-lingwaġġ. Rombli. Okej, ir-rombli. Tajjeb. U ġieli jkun hemm min li dawn l-affarijiet ikunu jisom il-bidu ta' ħsieb illi tajt isma' naħseb vera about time li ninduna li suppost jitriggerjawk. Imma mbagħad nibdew is-soltu ċiklu illi fil-bidu tinħasad u tgħid ħi naf xi ngħid minn għada ħanibda. Għax dak il-ħin tħossok vera hekk tajt ħi jekk mhux se nagħmel xi ħaġa l-affarijiet ħajkunu gravi u jiena ħanħossni vera ħażin. Imma mbagħad isu torqod bl-Inglis li jgħidu I sleep on it u l-feeling il-ħaq jgħaddi tqum da fil-ħodu u tinsa kollox. Isu qatt ma kien xejn. Allura, number one l-issue ta' ħafna nies hija bl-Inglis jgħidula I cannot be bothered. Juwa, mbagħad naraw, sissat m'għandix problemi, sissa ħwejjeġ li għandi qed jiġuni, hawn niddilejjawha. Issa nafu illi jekk hija jien naf pereżempju jkollok sarvetta u jkollha toqba, jekk ma ssewwiex ħadibqa' tikber dik it-toqba fis-sarvetta, l-istess ħaġa saħħitna u d-dera. Mela aħna inutli nistennew illi insiru obese biex nagħmlu xi ħaġa għax imbagħad ħad tkun iktar diffiċli biex inti iġib il-figur. Fuq dan il-punt. Saħħitna u d-dera mhix kwistjoni tad-dera u għax qed inħossni jiena qed inħossni ħoxna jew għax qed inħossni li għandi ċ-ċintorini jew għax qed inħossni li għandi n-nefħa, hija kwistjoni ta' saħħa. Ekku. Fil-fatt dal-għodu għad nitkellem naqra waqt nettejjem ma' Fejbien. Dak li għalli ma' min bħal speċi jkun kuntent li jiżen 120 jew 130 kilo. Qedlu smani Fejbien, qedlu aħna maħniex qed nagħmlu din l-informazzjoni tajjeb u din naqra motivazzjoni biex minnu kuntent jibda jħossu mdejjaq. Anzi, aħna qed nagħmlu dal-messaġġ biex min hu mdejjaq u qed iħoss il-bżonn li jinbidel. Kif għandu jinbidel u x'se jagħmel biex jinbidel. Però fakkartu wkoll qedlu llum huwa jum il-maħbubin. Jekk inti vera tħobb lil ta' madwarek, inti ma tridx illi tispiċċa dipendenti fuqhom. Ma tridx tkun qisek inti toqla fuq l-istonku tagħhom fis-sens illi inti għax bl-għażla tiegħek dit tajba u ħafna mart. Fosthom sfortunatament anke l-kanser. Huwa kkawżat mill-għażliet tagħna. Min kif ngħixu, x'nieklu, jekk ninċaqalqu x'nixorbu. Fil-fatt kien hemm anke semmejtilu l-Fejbien, professjonist milux anke fuq television lokali waqt l-aħbarijiet qal il-kanċer ħajonqos bin-nofs jekk in-nies jiċċaqalqu nofsija kuljum u jekk jieklu ħafna ħjar bin-nofs flok 2000 każ kull sena jkollna 1000 każ kull sena. Ġifieri ara x'impatt għandu anke fuq il-kanċer. Tajjeb li huwa naħseb waħda mill-iktar kondizzjonijiet diffiċli. Ekku. Allura x'qed nippruvaw ngħidu illi jekk jiena llum għad għandi s-saħħa, għad għandi l-għażla qed ngħixu ġifieri f'pajjiż grazzja tal-Alla li tixtieq tiekol tieklu, li tixtieq tixorbu għandek l-għażla. M'intix ristritta dak biss nista' niekol jien tajjeb. Imma hawn xelta kbira issa sta għalik. Għandek il-libertà illi inti tagħżel li tixtieq. Imma tinsiex illi jekk vera tħobb lil ħaddieħor
Apparti dak li ħatamlu biex inti tibqa' tidher sabiħa, edu kif inhi. Li tħossok tajba inti naħseb. Iktar milli li tħossok tajba. Dik waħda a good feeling. Hemm oħra, meta inti tħalt pereżempju l-lum San Valentinu f'relazzjoni, dak li jkun vera ma jħobbokx għaddera biss, imma wejja naqra rispett. Inti għandek għalfej pereżempju diment li ħnerġa' ngħid hija għażla tiegħek għax ibgħat hemm mart u kondizzjonijiet mediċi li jikkawżaw forsi ċertu nefħa u problemi bħal dawn, però inti għalfej għandek tintelaq. Mela relazzjoni ma tix tibqa' sostnija, mela inti għandek xi garanzija li relazzjoni tiegħek ħatibqa' dejjem l-istess, ma tix toħsib. Ħani korreġik naqra. Jekk jogħġbok nieħu pjaċir. Le mhux nikkorreġik, ma naqbilx miegħek li tintelaq forsi hija xi ħaġa ħażina. Ħafna. Imma illi forsi tkun tqawwejt u l-partner tiegħek ma jibqax iħobbok għax inti tkun qawwejt. Ma naqbilx miegħek. Brava, naqbel 100%. Ma naqbilx miegħek. 100%. L-imħabba la fuq id-dera la fuq il-wiċċ laqas fuq il-figura. U li qed iwassal anzi jiena illi huwa b'rispett tal-partner, tal-raġel, tal-mara tiegħek illi inti uħsib tiegħek innifsek. Għax kif qed ngħidu ma trix li tkun dipendenti fuqhom. Anzi inti trid ilek għal qed jaqlalhom xi ħaġa huma inti tkun b'saħħtek biżżejjed biex iddur bihom. Dik number one. Biex ittihom imħabbtek, għax jekk mhux ħadkun b'saħħtek u enerġetika ma tistax ittihom imħabba. Imma wkoll iva, jekk inti tista' tieħu ħsieb tiegħek innifsek, kif kulħadd jista' jieħsib tiegħu innifsu, b'rispett anke tar-raġel, apparti tiegħek innifsek, għandek iva wkoll tieħu ħsieb tiegħek innifsek għaliex le. Għax relazzjoni iva wkoll ħadd tejjibha, ħadd tkompli ssostniha, jekk lir-raġel il-mara turija li that you care. Mhux jekk ma jogħġbokx tħares dik x'relazzjoni. Għandek raġun hemm naqbel miegħek. Però naħseb kemm tista' timxi l qudiem u tasal biex tagħmel xi ħaġa jekk inti tajtin ħanamilha r-raġel, mhux għalik innifsek. Jekk inti tajtin ħanamilha għalija nnifsi. Tasal iżjed jew jinsa nagħmilha l-partner, jew għall-mara, jew għar-raġel, jew għall-partner tiegħi. U r-risposta hija mhux kulħadd l-istess. Insibu eżempju tajt li xħatejt. Madre Teresa dik kienet lesta tinsa lilha nnifisha u tiddedika ħajjitha biex tgħin kemm jista' jkun fqar. Imbagħad għandek min isu l-prinċipessa anke dawn l-atturi u hekk, kulħadd idur magħhom u jagħmel u hekk. Jiġifieri, skont, jekk di il-prinċipessa tgħidlek inti għal min qed tagħmilha għalik jew ta' madwar għalija hu. X'għad bħal Madre Teresa tgħidlek qed nagħmilha l ħadd ieħor. Apposta qed nażel żewġ estremi. Ħafna nies huma x'imkien lejn in-nofs. Imma tiskanta kultant anke l-ommijiet nisma' ħafna anke min jgħidli jiena l-ewwel it-tfal ħi. Mela jiena kważi inħoss li qed nisir ilhom nofsija. Jekk imur nagħmel nofsija exercise, u inti għamil masmani ħanini. Jekk inti mhux ħadkun kuntenta inti, jekk mhux ħadkun b'saħħtek inti, jekk mhux ħadkun konfidenti inti, lil dawk it-tfal, x'messaġġ qed tagħtihom? Illi number one l-aħħar tiġi inti. Tajjeb, ġifieri anke huma jieħdu l-messaġġ illi jiena ħanagħmel kollox għal kulħadd l-aħħar jibqa' ħina lija. Messaġġ ħażin ħafna anke huma qed jikbru. Number two ħadd il-messaġġ ukoll l-exercise mhux importanti. Meta nafu l-exercise mhux biex jipprevjeni imma jfejjaq ħafna mart ukoll. Mela huwa l-aqwa kura li nistgħu nieħdu. Number three l-konfidenza fik innifsek. Inti u din hija approvata jiġri xi ħaġa fil-moħħ Luis. Illi meta tkun qed tagħmel l-exercise ħattejjeb il-posture, ħattejjeb kif tidher u dak ħajatik ħafna iktar konfidenza fik innifsek. Psikoloġikament naħseb iktar li affettwa. Qawwija ħafna psikoloġikament. U għal ħafna nies ukoll hija mhux biss l-iżvok tal-ġurnata, imma huwa wkoll dak il-boost tal-ġurnata, ġifieri min jgħid li laqqas tazza kafe tajba daqs il-feeling ta' enerġija li jkolli wara l-exercise. U dik hija provata. Għax inti ġismek qed tħadmu, qed tiċirkulalu d-dem, qed tirregolaru l-pressjoni, qed timmaneġġjalu l-livell ta' zokkor fid-dem. Tant qed isir ġid illi tobba jgħidulek Luis kieku exercise kellu jkun ġo pillola, xorta ma jkollux il-benefiċċji, bil-kontra, ma u l-ebda pillola illi tista' timmeċċja il-benefiċċji kollha tal-exercise. Jiġifieri, m'hemm l-ebda mediċina illi tista' tik dak kollu li ħajatik l-exercise. Ma teżistix għax tant hemm ġid kbir illi bġebla waħda tista' tolqot 1000 plattina, all right, illi definitely. Ħammur nara fuq punti li semmejt inti li hemm min jgħid jiena isma' jekk immur nagħmel nofsija mixi jew immur nagħmel nofsija exercise qed nonqos mit-tfal jew qed nonqos mill-partner. Però
jekk persuna, ħanerġa' nirrepetija, ma tirrispettax u ma tħobbx lil annifisha, tista' tħobb il-ħaddieħor, ġifieri l-argument li għat inti illi jiena għax hekk nagħmel nofsija mixi qed nonqos it-tfal. Dik qed nagħmel għalija personali. Jekk ma nħobbx lili personali, ma sax inħobb il-ħaddieħor. Jien naqbel miegħek, kan ngħidlek għalfejn, għax forsi tgħid ma tarax jiena tfal, daqskemm nibki anke kif ikollhom xi barxa nifhem x'qed tgħid, illi inti tħobbhom. Però bla forsi mu qed tinduna illi jekk inti qed tabbanduna lil saħħtek u d-dera tiegħek, ma tistax tagħtihom il-massimu tiegħek. Għax isek għandek karozza ma tiex service, tista' tibqa' tasar fiha, imma jekk xi darba di ħatiqaflek, imma x'ħad tagħmel? Mela dawk it-tfal pereżempju jekk inti għal ħars qatt-timrat, meta ħajjiġu d-dar forsi mhux se jsibuk, meta ħajjiġu biex jieklu mhux ħajsibu li kellest għax inti kellek toqgħod fis-sodda. Meta inti ġejt biex twassalhom x'imkien għax forsi għadek twassalhom l-iskola u l-privat, ma tistax twassalhom. Mela ma tix tuħsib tiegħek innifsek tagħti service lilek innifsek biex inti tibqa' ta' service għalihom. Ekku, naqbel miegħek binna llum issa. Binna ħafna Mateus. Mela, grazzi ħafna dik l-informazzjoni. Kif se tqatta San Valentino għax naqra kurjuż? Illum mhux ħaniċċelebra, imma fil-weekend għandna weekend break. Mor daqsxejn għall-kwieteb. Tirilassa. Affarijiet jiena imbagħad nikolhom. Ok, mela nawguralek enjoy. Grazzi.